Id-djoċesi ta' Għawdex għandha 3 saċerdoti ġodda, dun Joseph Attart miż-Żebbuġ, dun Massimo Butiġiex mill-Parroċċa tal-Katedral u dun Mario Kurmi mix-Xara. Għall-familja Kurmi mix-Xara din kienet it-tielet ordinazzjoni saċerdotali fil-familja biex l-uljiet huma kollha qassisin. Dun Mario huwa l-iżgħar fost 3 subien. Ħuh il-kbir, dun Michael huwa l-Arċiprit tas-Sannat u ħuh l-ieħor dun Joseph huwa vigarju parrokkjali fin-Nadur u jaħdem ħafna fost iż-żgħażagħ. L-ordinazzjoni saċerdotali saret il-ġimgħa filgħaxija fil-Katedral tal-Assunta fir-Rabat u tmexxiet mill-Isqof Mario Grech. Fost il-ħafna saċerdoti li kkonċelebraw kien hemm l-Isqof George Buġeja, illi huwa l-koadjutur ta' Tripli u amministratur apostoliku ta' Bengazi fil-Libja li jinsab Malta għal żjar ta' ftit jiem. L-Isqof Grech ara fil f'dan il-mument sabiħ jista' jkun li s-saċerdoti l-ġodda jistaqsu lilhom infushom u x'ser ikunu kapaċi waslu sal-aħħar l-uffiċċju ta' presbiteri u jekk ser ikunu kapaċi wieġbu għall-aspettattivi li jistenna minn għandhom il-poplu llum. Għamlu l-qalb bibdi. Ixħtu wara spallejkom dak kull li jista' jaqtalkom qalbkom. Anke id-dnub tagħkom. Għaliex il-mulej iħobbkom u kull ma jitlob minnkom l-imħabba. L-Isqof Mario Grech qal li s-saċerdot irid jagħmel lil Kristu preżenti fil-bniedem, żied li meta jiltaqa' ma' sitwazzjonijiet fejn għalkemm ikun jixtieq li nistħobb lil Alla b'mod sħiħ dan ma jkunx possibbli, jgħinhom tal-anqas setuh l-imħabba tal-ħbiberija. Qatt li qal il-mulej kapaċi jibdel f'imħabba perfetta. Li t-tlet saċerdot il-ġodda l-Isqof awgura li jkunu barka għall-Knisja u għad-dinja. Is-saċerdoti l-ġodda rċevew il-formazzjoni tagħhom għas-saċerdozju fis-Seminarju tal-Qalb ta' Ġesu fir-Rabat li din is-sena qed ifakkar il-150 sena mit-twaqqif tiegħu.